Mal-1500 familja jinsabu ferm imħasba dwar il-proposta ta' binja ta' blokka ta' appartamenti f'Santa Luċija, propju fil-post fejn illum il-ġurnata hemm malqa. Fid-dawl ta' dan, numru ta' residenti ssib filgħodu semmaw leħinhom fi protesta kontra li jsir dan l-iżvilupp. F'din iż-żona fit-triq Katerina Vitali ġie propost permezz biex kun tista' tinbena blokka ta' appartamenti ta' tsitt solari. Dan l-iżvilupp qajjem tasib enormi, hekk kif l-għolji ta' din il-blokka se jkun tant massiv li se jispiċċa jdallam l-akwati. Hekk kif dan ir-raħal pittoresk, mhux l-ewwel darba li safa taħt id-deddida ta' kostruzzjoni, fejn is-sena li għaddiet triq ġibjun sfat medda wkoll. Inni noqgħod 50 sena hawnhekk u ma qatt ma tawna nkwiet. Ilhom minn żmien missierhom Alla jaħfirlu. Album tajba? Mixjin tajjeb ħafna. Ma rridux bini, le. Ma rridux bini, le. L-ħamrija ħaddet il-miljoni ta' snin biżviluppa pajjiżna. Kif bil-forġi jendaw ta' barra rridu jgħaddu kullum kien għal-flus, imbagħad imorru mura xtiera ġaraw diżett hemm barra. Faċċata ta' l-ewwel pass ikun irta għax imbagħad jidraw in-nies u ħaġa wara, imbagħad wara jtara ġara. Kull dar, jien ħamruniża, ġifieri f'gat il-ħamru, però qed noqgħod hawnhekk. Santa Luċija mibnija fuq pjan fejn kull dar għandha dawl naturali. Ix-xemx iddur magħha miftuħin għall-ambjent, mhux kulħadd ġo xulxin u kulħadd jisma' u għandna naqra arja fejn għall-inqas anke qed noħorġu nippassiġġaw għandna naqra arja pura. Ħanżidu t-traffiku, ħanżidu l-popolazzjoni u niġu f'gati. U hekk mhux sew. Irridu nibqgħu Santa Luċija hija tagħna tal-Luċjani u mhux tal-iżviluppaturi. Jiena wieħed milli ġġieliet biex il-pencil buildings ma jsirux hawnhekk ġo Santa Luċija. Kienet ġlieda ta' 3 snin bħalma semma Dr. Liam Xiberras, ġlieda li kienet verament diffiċli, però għaliex kellna solidarjetà tar residenti wasalna l-deċiżjoni storika. Din deċiżjoni storika qed igawdi minnha mhix biss in-nies ta' Santa Luċija biss, anki il-poplu Malti u Awċi kollu. Il-protesta kienet indirizzata fost l-oħrajn mill-Kunsillier Nazzjonalista Liam Xiberras, fejn saqa kif il-problema ta' reba ta' flus qed tħalli impatt negattiv fuq ir-residenti, hekk kif se jkompli jintilef l-ispazju miftuħ, telf ta' parkeġġ u iktar konġestjoni ta' traffiku. Immaġin għandek l-erja hawnhekk kif qed tara inti djar ta' ġix solari, bloks tal-gvern massimu ta' 3 solari u 4 u hawnhekk ħatoħloq binja ta' 6 solari u allura l-kontrast huwa kbir ħafna. Din il-protesta saret fid-dawl ta' problema li qed jaffaċċjaw l-irħula f'pajjiżna, dik tal-kostruzzjoni, fejn il-biża' ta' telf tal-kultura u aspett storiku qiegħed jintnesa u minflok tieħu l-prijorità r-reba tal-flus. Intant b'reazzjoni għal din il-proposta, l-iżviluppaturi qalu li huma jimxu mal-policies u regoli eżistenti u għalhekk li saret proposta biex isir dan l-iżvilupp.